طيب لو انت بونجول الكل حط ونتام على من جديد تنسابو طيبين اكلو ما دن التقاو دا شيء بمود ديفرنت في دان السنس علش من الاخر لازيوني اللي كنا دنا كما ملنا فلمكين اكفلمكين حدنا الاخبار اللي سكولا على دن السنة ستكون ادا تسبيتشا عونك في السنس في يدخل التقاو في البنية دا السكولا من كي يقلي احنا سنكونو ادين شورت او دامو لازيوني تجبري Miex purament verament l-iskola spiċċat, ma l-iskola bħala binja nalqet se jkunu qegħdin isiru lezzjonijiet b'mod differenti. Forsi allura taħtaf din l-opportunità li tagħmel din il-lezzjoni u titgħallem ukoll b'mod differenti fejn jidħol online lessons. Għalina ma kienx xi ħaġa faċli lanqas biex ngħidilkom ftit nhar it-tnejn li għadda kellna online call flimkien bħala teachers. U anka wkoll li urejna d-dispjaċiri li laħan kun għadin niltaqgħu flimkien għax hija xi ħaġa li nkunu nfittxuha ħafna u laqas ta' kun għadin niltaqgħu magħkom għax hija xi ħaġa li tagħmilna tassew ferħanin u għall-qalbna li niġu l-iskola. Imma mħabba ċ-ċirkustanzi għal din is-sena u forsi għalikom il-form once ukoll se tkun ukoll veru partikolari għaliex ħa tkun sena verament qasira li intom ġejtu gawdejtu l-iskola magħna. Allura ħan kun għedin naħmu ftit mod differenti. Se jgħaddi żmien u żgur li dan iż-żmien li qegħdin qattaw bħalissa nibqgħu niftakru anke wkoll fis-snin li ġejjin sa meta nikbru żgur. Jiena hekk nimmaġina għax qatt ma għext tip ta' żmien bħal huwa data hawnhekk. Qabel ma nibdew il-lezzjoni, illum se nkunu qegħdin pratikament nagħmlu dawn l-affarijiet. L-ewwel nett se nirrevelu daqsxejn dak li semmejna s'issa fejn jidħol electricity. Se nkunu għedin nitkelmu fuq l-aħħar parti ta' electricity għandi daw iż-żewġ kelmiet wara hawnhekk series u parallel ħan nitkelmu ftit dwarhom dawn kif jidħlu fl-elettriku. Imbagħad wara se nkunu qegħdin nitkelmu daqsxejn, se nkunu qegħdin nagħmlu miż-żmien li ġej minn issa il-qudiem minn issa sal-aħħar ta' Ġunju jekk il-bambin irid. Mela ħan nitilqu daqsxejn żgħira fejn jidħol reviżjoni. Sissa jekk tiftakru tajjeb. Għem xejn nafdaw il-passi flimkien. L-ewwel lesson li konna għamilna, konna tkellimna daqsxejn dwar l-importanza u l-istorja tal-elettriku, li naraw dan kif daħal fix-xjenza, imbagħad wara bdejna naraw kemm hija tip ta' enerġija importanti ħafna fil-ħajja tagħna tant li nużawha ta' spiss din kuljum nistgħu ngħidu hekk. Imbagħad wara bdejna naraw daqsxejn oġġetti li nużaw f'dan is-suġġett dak li ngħidulhom electrical components u tlaqna minn battery, minn wires, minn bozzots, minn switch. U mhux biss ħarisna lejhom, imma anke wkoll tkellimna ftit dwar dawn ta' hawnhekk dawn il-components. Jekk kien kellu qed impinġihom nagħmel simboli tagħhom dawn kif inhuma u bdejna nibnu circuit b'dan il-mod. Marbuta magħha konna rajna li jiena biex ikoll l-elettriku huwa importanti li jkolli dik li ngħidula e complete circuit. Mela jekk jiena għandi bozza u din irid nixela, x'għandi bżonn? Għandi bżonn xi tip ta' oġġett li qed jagħtini l-enerġija, battery, power supply, plakka. Imma mbagħad dik enerġija tittasal permezz ta' wires biex tkun tista' tixhel din il-bozza. U importanti li t-triq tkun kompluta. We must have a complete circuit. Allura l-mistoqsija tiġi x'jiġri f'każ li jiena jkolli an incomplete circuit. Dak ifisser li l-bozza ma tixhelx. U jekk tiftakru ftit konna ħarisna lejn il-komponent jissejjaħ switch u għedna li dan il-komponent għalhekk huwa importanti. Għax ix-xogħol tiegħu huwa li jagħmel complete jew incomplete circuit. Jaqtan is-circuit jew jagħmlu complete u jħalli l-elettriku jgħaddi. Infatti, kien hemm daqsxejn anke sur savona li beda jurina ftit filmati ta' complete circuit u an incomplete circuit. Illum li se nkunu qegħdin nagħmlu hija ħa nimxu pass oltre minn hekk wara li tkellimna fuq complete circuits. Jiena daw il-bozzos, hemm modi kif nista' naqadhom allura ħa nibdew il-lezzjoni fuq nitgħallmu llum prattikament żewġ metodi jew żewġ kelmiet ġodda li huma series u parallel circuit.
Missa tkun xi ħaġa tqila, nemmen li intom din taslu għalija, forsi ħajt l-klim il-laħu dak qatt ma semmejnihom qisu, forsi xi waħda minnhom xarbaħniha mal-mezz. Imma diħa tkun xi ħaġa li ħatejna ftit naraw kif inqabdu l-affarijiet issa flimkien. Jiena għandi għaxej mistoqsija, ma nafx hekk aġralkom intom xukoll. Ftit ta' żmien ilu meta konna qegħdin fi żmien il-miliet. Jiena d-dar provajt illi nqabba daqsxejn id-daw tal-Christmas tree. Tafu intom ikun wire twil forsi jkun hemm iktar minn wire wieħed imkebbe u ħafna bozzos imqabdin. Jiena għandi set ta' 200 bozza. Qegħdin kollha ħdejn xulxin huwa ftit twil mhux ħażin u għandi dawn kollu hemmhekk. Imma li għamilt jiena qabel bdejt indawr mal-Christmas tree, għax kieku għamilt bil-kontra ma tantx kont naħseb nibqa' kontent, xelt is-set frixtu mal-art u hekk kif xeltu minn mal-plakka beda jixel parti minnu. U bdejt ngħid il-laħwa għandi dan is-set ta' 200 bozza. U jiena dan mhux qed jaħdem, jew qed jaħdem nofsu biss. Ma nafx jekk ġieli ġralkom hekk fil-bidiet li għaddew kellha qabel, forsi tistgħu tistaqsu l-ġenituri tagħkom li jista' jkun ġieli ġralhom minn il-biċċa xogħol. U allura bdejt ngħid il-fatt li l-bozza tiegħi mhix qiegħda taħdem. Nista' niċċekkja ftit nistaqsi l-mistoqsija għaliex dan qed jiġri. Hekk jiena fil-miliet tas-sena ta' qabel, meta ġejt biex nippakkja l-affarijiet, is-set kienet jaħdem. X'ġara biex hekk kif erġgħet ċeltu issa fil-miliet illi għadda, dan is-ser kif daqgħa waħda nofsu ma jaħdimx. U kienet verament stramba biex nipprova nispjega din għaliex ġara hekk. Imma mbagħad bdejt niftakar ftit fuq il-lezzjonijiet li nagħmel lilkom il-form ones. U bdejt ngħid, aħna konna ħriġna bil-punt u għedna dan huwa verament importanti, illi inti biex tixel oġġett ġo circuit, sinjali inti għandek bżonn li jkollok e complete circuit. Mela jiena il-fatt li l-bozza tiegħi mhix qiegħda tixel ifisser illi għandi b'xi mod jew ieħor xi ħaġa li qed tagħmilli an incomplete circuit. Infatti li għamilt provajt niċċekkja jekk hemm x'kurrent sewwa, jekk hux għaddej l-enerġija sewwa, jekk hemm xi ħsara forsi fis-switch, ma kien kollox tajjeb. Mela kien il-problema kienet qiegħda tkun fis-set tad-dawl. X'għamilt? Li għamilt huwa hekk. Bdejt ngħid ara. Jista' jkun li jiena għandi xi tip ta' incomplete circuit fejn jidħol il-bozzot tiegħi. Infatti li ndunajt kienet illi waħda minn dawk il-200 bozza li kelli kienet imkissra. Mela dak ifisser illi jiena x'imkien fit-triq tiegħi kien hemm xi gap li minħabba fih ma setax jgħaddi l-enerġija elettrika tagħna. Ara ħan nibdew nifmuha biċċa biċċa minn flok nitkellmu fuq 200 bozza. Ħan nitkellmu fuq 2 bozzot biss għax hekk nifmuha forsi aħjar. Allura nistgħu ngħidu li hemm żewġ metodi kif wieħed ikun jista' jqabbad il-bozzot flimkien. Ħan ħarsu lejhom. L-ewwel metodu huwa dak li ngħidulu a series circuit. Issa s-sanna beta konna għedin nitkellmu fuq l-elettriku, s-sa tkellimna fuq dan biss. Jiena x'għandi? Għandi bozza, żewġ bozzot, għandi battery, they are connected by means of a wire. Mela jiena għandi complete circuit, ara għandi l-kurrent, l-elettriku li qed jgħaddi f'dan il-każ minn daw il-wires. Hawnhekk għamilhom kulur bluni. Qed jagħti l-enerġija lill-ewwel bozza, qed imur fit-tieni bozza u jerġa' jiġi lura biex jieħu l-enerġija minn hemm u jerġa' jwassal. Jekk tinnutaw qisu il-kurrent din l-enerġija qiegħda tgħaddi minn triq waħda biss.
li hija din hawnhekk. Nitlaq, nagħti l-enerġija liż-żewġ bozzots u nerġa' niġilugha. U l-biċċa xogħol tibqa' għaddejja. Imma din għandha żvantaġġ. Jiena ħal prova nerġa' niftakar ftit dak li semmejna qabel. Xi jiġri jekk pereżempju jien niddeċiedi li naqbad dan il-wajer u naqilgħu minn hawnhekk. Minn dak li semmejna fl-aħħar lesson surajna mid-demonstrations tas-Sur Savona, John Lebb, innutajna li jekk ifnaqla wajer, il-bozzots ma jixalux. Ir-raġuni hija għax jien waqt li l-kurrent se jipprova jgħaddi se jinduna li hemmhekk hemm xi gap. Allura ma jimxi xejn u ma jagħti l-enerġija lil ħadd. Mela jiena għandi an incomplete circuit. Infatti hija dan huwa l-iżvantaġġ, l-iżvantaġġ hija hawn. Li jekk jiena b'xi inċident b'ħaġa jew oħra, għandi bozza li mhix qiegħda taħdem, bozza maqtuha, bozza mkissra, jew hemmhekk hemm gap bi żball qlajt dik il-bozza. X'se jiġri? Anke l-bozzots l-oħrajn kollha se jibqgħu mitfin. Issa din il-bozza hija tajba, m'għandix ħsara, imma għaliex l-oħra għandha l-ħsara, dik qiegħda toħloq an incomplete circuit, issa ħalqet gap. Issa toqba hemmhekk. Allura l-kurrent f'dak il-każ ma jgħaddix. U l-bozza hawnhekk din ma tixhelx. Minkejja dik il-bozza hija tajba, il-battri hija tajba wkoll u għandi kollox maqut f'circuit. Dik il-bozza temm, dik qiegħda toħloq li an incomplete circuit. Infatt jiena x'għamilt fi żmien il-miliet? Bdejt niftakar ftit fuq din il-biċċa xogħol. Imma mbagħad għedt jista' jkun li jiena fis-set tal-miliet jiena għandi l-istess problema. Infatti x'qatt nagħmel? Qatt noqgħod niċċekkja bozza bozza tal l-aħwa 200 waħda. Veru, kelli daqsxejn biċċa xogħol ftit twila. U kelli raġun għaliex bozza minnhom kienet imkissa. U hekk kif biddilt dik il-bozza, ma l-ewwel il-bozzots l-oħrajn xelu kollha. Mela x'kien ġara, minkejja il-bozzots l-oħra kienu kollha tajbin, dik il-bozza waħda għax hi kienet maqtuha kienet imkissra, dik ħolqiet li gap ġos-circuit kollu. Allora l-kurrent ma bedix jgħaddi, l-enerġija ma tasal imkien. Dak huwa meta jkolli triq waħda kollox imqabbad fuq triq waħda, dak issejjaħ serious circuit. Li hemm ukoll ħaġa oħra hija hemm ftit qisu drawback żgħir. Għaliex, issa din ħa narawha daqsxejn, is-Sur Savona reġa' għamilna fid-demonstrations ta' din. Se tibdew tinnotaw li meta s-Sur Savona iwaħħal il-bozzots ilna serious circuit, il-bozzots ma jkunux daqshekk jixxelu qawwijin. Forsi qed jgħid ir-raġuni għalxi x'inhi. Issa diħa nitkellmu ftit iktar tard qabel ma morru fuq is-Sur Savona. Ħa naraw simulation fuq l-iscreen, imbagħad is-Sur Savona ħa jurijilna eżattament fejn jidħol il-laboratorju. Imma kemm nirrispondi hemm malajr, għaliex hekk peress li għandi triq waħda, l-enerġija qiegħda tinqasam eżatt skont kemm għandi bozzots. Ma dan il-każ qed tinqasam nofs l-enerġija hawnhekk, nofs l-enerġija hawnhekk u nibqgħu ġejjin lura. Għalhekk ikunu mhux qed jirċievu l-enerġija kollha li qed toħroġ bil-battri f'dan il-każ. Imma issa din narawha daqsxejn anke permezz ta' simulation u narawha permezz ta' demonstration ukoll. Allura wieħed forsi jgħid issa huwa ġifieri aħna se nibdew naħadmu li konna dejjem triq waħda, ikollna bozza tinqatari xejn ma jixel. Fil-verità ma jiġrix hekk. Immaġinaw ftit kif kellna ngħidu ara l-affarijiet kollha fid-dar ikunu mwaħlin kollha fuq triq waħda. Taf xi jkun ifisser kieku. Dan ikun ifisser li jekk tinqatalek pereżempju l-bozza waħda biss tal-kamra tiegħek, id-dar kollha tintefa'.
ma jkollokx elettriku. Mbagħad immaġina ftit biex ikollok qed iddur l-affarijiet kollha, ħalli ssejb dik ix-xi ħaġa li mhix qiegħda taħdem li qed toħloq incomplete circuit. Jew inkella immaġinaw xi ħaġa fejn ikollna ħafna bozzots, ikollok xi sala, jew inkella xi faċċata ta' xi knisja kollha bozzots fil-festa, imbagħad tinqata waħda biss u tinqata l-knisja kollha. Allura tgħidli, ser, hemm xi metodi oħra li nistgħu nqiegħdu l-bozzots aħna nqabdu l-bozzots flimkien li jekk tinqata waħda l-oħrajn ma jinqatawx. U żgur, immaġina ftit li jekk qed nimmaġina bħalissa hawnhekk fejn noqgħod jien fil-festa ikun hemm xi bozza tkun qiegħda fuq fil-kampnar din biżbal torqod ta' ħamima u tkissirha u f'daqqa waħda minħabba dik il-ħamima li kissret il-bozza u ħolqot an incomplete circuit jinqata kollox f'daqqa. Kieku jiġri hekk ikun noqogħdu nibżgħu ħafna noqogħdu nixxerru tant affarijiet għaliex bi ftit fall desire fissa li jintefa kollox mal-ewwel. Imma ġieli nnutajtu ftit li inti tmur fejn knisja u tinnota li jkun hemm xi bozzots smaqtu għajn u forsi tistaqsi esewwa. Hemmhekk hemm bozzots smaqtu għajn u l-oħrajn xorta għadhom jixxelu. Dak ifisser li l-mod kif il-bozzots huma mqabdin mhumiex imqabdin bil-mod li rajna hawnhekk, jiġifieri f'loop waħda f'circuit wieħed in series circuit. Imma hemm it-tieni mod kif qed tilkom għandna ż-żewġ kelmiet illum. Hemm dak li ngħidulu parallel circuit. Issa forsi kif tħares lejh jidher ftit ikkumplikat. Imma mhux daqshekk. Jekk qed tinnutaw ix-xejp tiegħu jiena nħobb inxebħu qisu ma sellum. Jew l-loop waħda mal-oħra. Tgħidli b'daqshekk x'qed tagħmel inti. Mela għandi battery xorta. Għandi żewġ bozzots xorta waħda. Imma jiena jekk noqogħdu nimmaġinaw ftit il-kurrent kif se jkun qed jimxi, jiena l-kurrent għandu żewġ postijiet minn fejn jgħaddi. Jista' jgħaddi f'dan il-loop tawn. U jista' jgħaddi f'dan il-loop tawnhekk u jekk qed tinnutaw fiż-żewġ modi. M'hemmx għalfejn jgħaddi minn kull bozza. Fis-series circuit il-kurrent għadda kellu bil-forsi jgħaddi mill-bozzots kollha. Hawnhekk għandu qisu iktar minn triq waħda minn fejn jgħaddi, mill-ewwel triq jew inkella mit-tieni triq. U jien nista' nżid iktar, nista' nagħmel it-tielet triq pereżempju, ir-raba' l-ħames, biex nagħmel sellum twil. Infatti ħdejja hawnhekk qegħdin nibdew naraw anke simboli suppost issa dawn nafu is-simboli x'inhuma. Għandi s-simbolu tal-battery, is-simbolu tal-bozza, is-simbolu tal-bozza hemmhekk ukoll. Infatti minn fejn jista' jgħaddi għall-kurrent, jista' jgħaddi mill-ewwel loop, jisu mill-ewwel level, jew jista' jgħaddi mit-tieni level ukoll u ma jaffettwax il-bozzots l-oħrajn. Infatti ara x'jista' jiġrili. In a parallel circuit jista' jiġri dan il-mod. Hawnhekk għandi xi bozza jien biżbal kissirta. Imma x'ġara, min kelli kissirt l-ewwel bozza? Jew kissirt hawn it-tieni bozza f'każ differenti. Il-bozza l-oħra xorta tibqa' tixel. Għaliex? Mela minn hawnhekk mhux se jgħaddi għax hawnhekk għandi hemm incomplete circuit. Imma jien hawnhekk għandi complete circuit, għaddik il-bozza tixel ukoll. F'dan il-każ x'għandi mill-ewwel loop ser jgħaddi l-kurrent għax hemmhekk għandi complete circuit. Imma fit-tieni loop hawnhekk ma jgħaddix għax għandi n incomplete circuit. Xi ħaġa wkoll li ninnutaw ftit hija li meta l-bozzos inqabduhom in parallel jishom f'dawn il-livelli taħt xulxin u jien nista' nqabbad mhux tnejn, nista' nqabbad sa mid bozza tinkisir li waħda mal-oħrajn xorta jibqgħu jixelu. Nibdew ninnotaw ftit li l-bozzots ikunu iktar bright, jidru iktar. Allura dak ifisser
اللي من فات اللي يدرك تال-enerġija għada tasħal kol. Il-fat li sejr innamlu issa, sa nikkumparaw daqxejn ma' xulxin. Mela ħan rrevedu ftidak li semmejna sissa, imbagħad wara narawh simulation u narawh ukoll fi practical. Mela series circuit għandna żewġ buzzots f'series u ma mqabdin f'loop waħda. X'jiġri jekk tinqata' bozza minnhom waħda jew l-oħra. Hemmhekk għandi an incomplete circuit f'kollox ma jixxel xejn. F'parallel circuit għandi battery u żewġ bozzots. Imma dawn imqabdin f'iktar minn triq waħda qishom, allura jekk tibqa' ta' bozza, l-oħra tibqa' tixxel xorta waħda. Mela issa nkunu qegħdin nagħmlu issa se naraw ftit fil-forma ta' simulation. Naraw fil-practical. Imbagħad nispjegalkom xi ħaġa se nkunu qegħdin nagħmlu minn issa l quddiem. Tajjeb, issa li se nkunu qegħdin nagħmlu, se nkunu qegħdin naraw ftit permezz ta' simulation, jiġifieri ħa nkunu qegħdin nippruvaw nifhmu permezz ta' computer, programm tal-computer, kif ukoll inqabad żewġ bozzots. Din id-darba waħda se nqabdu għajna series circuit u oħra għajna parallel circuit. Ħan raw daqsxejn id-differenza bejnietom. Mela l-ewwel qed jiena ħa nagħmel l-ewwel series circuit. Se nuża bozza, se nuża bozza oħra, sejn jista' jkolli iktar minn bozza waħda mhix problema. U se nuża battery. Dawk temm ħa nqabbadhom minn series, jiġifieri dawn se jkunu qegħdin kollha f'loop waħda. Ħdejhom se nqabbad żewġ bozzots li huma tal-istess saħħa. Imma se nqabbadhom minn parallel circuit, jiġifieri nqabbadhom f'iktar minn loop waħda u se naraw id-differenza. Li sejrin nagħmlu issa sejrin nagħmlu naqdu kollox permezz ta' wires u importanti li jiena ikolli dawn il-wires illi qegħdin juruni ftit it-triq minn fejn itgħaddi u ma'hum kollox hu li sejrin iwaslu. Tajjeb jekk qed tinnutaw ftit. Jiena s'issa għamilt il-loop kollu qiegħed hemmhekk. U forsi qed jistaqsi il-fatt li wasalna s'hawnhekk għaliex mhux qed jixxel. Għaliex m'għandix complete circuit. Infatti jien jekk iż-żewġ wires naqadhom hekk flimkien, ikolli complete circuit iż-żewġ bozzots jixxel. X'se jiġri jekk jiena jkolli dik il-bozza tem u biżbal tinkisel jew tinqatali. Issin ħankwa tinħassar. Innu taw se jiġri l-bozza l-oħra. Hekk kif jien dik issirta, il-bozza l-oħra xorta ma tixxelx. Għaliex jien hemmhekk ħloqt an incomplete circuit. Ġo dak il-loop li jiena għandi. Mela se nerġa' nqiegħed il-bozza li kellna l-ewwel u dik il-bozza hekk qiegħda tixhel. Erġgħet ħloqt complete circuit. Se niċċekkjaw ftit parallel, issa li ħankunu qegħdin nagħmlu nnutaw ftit il-parallel jaħdem billi jiena għandi iktar minn loop waħda. Infatti l-ewwel bozza qiegħda fuq loop għalija u hekk il-bozza xelet. Imma jiena nista' noħloq ukoll incomplete triq hemm isfel. Jiġifieri dik il-bozza jien nista' inqabbada u nixxela wkoll ħloqt another loop. U jekk qed tinnutaw ftit, qed tinnutaw li ż-żewġ bozzots ukoll jixxelu. Ħa nagħmel bħal l-ewwel li se nkun qed nagħmel, ħa nqabbad dik il-bozza temm u nkissirha naqlaħħa minn hemmhekk. X'se jkun qed jiġri? Hekk kif jien inneħħiha il-bozza l-oħra xorta tixxel għax jien għandi iktar minn loop wieħed. Jekk jiena dik il-bozza temm nerġa' qiegħda f'posta, se tkun qiegħda tixhel ukoll u jista' jkoll jiġrili f'hemmhekk jekk inkisser jew inneħħi dik il-bozza ta' isfel. Xorta waħda f'dak il-każ, il-bozza l-oħra se tkun qiegħda tixhel ukoll. X'aġuri x'ikom tinnutaw ftit hija id-differenza kemm huma qawwijin il-bozzots il-mod kif qegħdin jixxelu. Ġo series circuit jekk tinnutaw ftit, il-bozzots mhux qed jixxelu daqshekk qawwijin bħal huma fil-parallel circuit.
x'inhija r-raġuni? Ir-raġuni hija li f'sir jis-circuit il-kurrent għandu triq waħda minn fejn jgħaddu dik l-enerġija qed jaqsamha mal-oġġetti kollha li qed jiltaqa' magħhom f'dak il-każ huma ż-żewġ bozzot. Imma fil-parallel circuit il-kurrent għandu minkejjel hemm żewġ bozzot, jew jgħaddi minn triq u jagħti l-enerġija kollhemm, jew jgħaddi mit-tieni triq u jagħti l-enerġija kollhemm hekk. Mela l-enerġija fil-każ ta' parallel circuit qiegħda tasal kollha kemm hi fil-bozzot skola. Li se nkunu qegħdin nagħmlu issa se nħallha xejn ġara f'idejn is-sur savona biex jurina ftit din il-biċċa xogħol. Imma juża veru issa battery tajba, power supply, se juża żewġ bozzot u jgħidna xejn id-differenza bejn ilhom. Wara li rajna x'jiġifieri a complete u an incomplete circuit, issa se nkomplu nitkellmu fuq a simple circuit li huwa circuit sempliċi, a series circuit u a parallel circuit. X'jiġifieri? Meta tnitkellmu fuq a simple circuit, u sfortunatament kieku għadin ġo l-laboratorju għaw ikolkom ċans tagħmlu momentum daw l-affarijiet wara li kien ikollna l-ispjega. Imma attenti, forsi kien bambin irid ukoll nerġgħu nintaqgħu u dan kollu li qegħdin nagħmlu terġgħu tagħmlu intom fil-prattika. Imma jekk le, attenti daqsxejn għal dak li sanna. A simple circuit. A simple circuit mhux xi ħlief circuit li għandu battery, għandu żewġ wires u għandu an appliance, fil-kastana e balbu. Dan huwa a simple circuit. Jekk kollox ikun hemm arba' żewġ, jiġifieri a complete circuit, laxelt għandna ddaw għaddej u l-bozza qed tixel. Tajjeb, issa għanitkellmu daqsxejn fuq a series circuit and a parallel circuit. Għanibdew bis-series circuit. X'inhu a series circuit? Dawn kemm il-kelma series, x'iġifieri series? Series jiġifieri xi ħaġa kontinwa fuq l-oħra. Ħaġa tibni fuq l-oħra. Għandna l-films li huma series, għandna episodja ta' film li jibda, jispiċċa, jerġa' jkompli l-għada, jew meta jkun, jerġa' jkompli, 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 joħroġ is-series ħaġa wara l-oħra. Ħaġa tkompli. U fl-electricity għandna dak tip ta' circuit li huwa is-series circuit. X'iġifieri? F'dan il-każ aħna se nqabdu il-bozzot waħda wara l-oħra. Wara u sa' naħdem. Għandi erba' bozzot fil-kastana u se nqabadhom wara xulxin. Għandna waħda nqabduha ma' oħra san qabada moħra u san qabada ma' l-oħra. Naraf kell moħra sa' jkollna issa mhux a simple circuit kif kellna qabel fil-bidu, imma jkollna a series circuit li f'kell moħra għandna l-istess ħaġa, għandna s-setup huwa l-istess, għandna erba batteries, għandna battery waħda, sorry, li għal power supply li għattina 12 volts, il-bozzos kollha nsertaw ta' 12 volts, mela kollu ma' daqs. Huwa erba bozzos. L-darba nixel jien, sa' tittu għatajdu li jintom sa' tinnuta. Ok, rajtu għal-bozza fil-bidu kif kienet, wara wissa sa' jiġi. Alright? Għaraw da' xej, ċintom t-nota? Daw la' d-dej, forse ma' tanċi d-dej, ma' s-sax na' il-blind biex inkella ma' jider xej. Mek t-nota u xej ħagġa, id-daw d-baxxa u l-bozzos u ma' kolla edin jiexej. Mela d-daw, f'kelmu ħarġi ġralu,
id-daw jidelli inqasam ferba f'dal-kas, inqasam ferba. Xiġrek jiena nagħmel gap fis-serkit jew kellha naqta' bozza, tinqata' li bozza. Hemm idu naqta' li bozza. Naraw ta' xi se jiġri. X'innu tajtu? Il-bozza skolla intfew. Jekk jiena nerġa' norbota, il-bozza se ġew xejn. Mela hekk jiena wieħed mid-diservantix tiegħi dan is-circuit tas-series huwa li jekk il-bozza tinqata li bozza jew tikkisir li waħda, jiena għandi problema. Għalfejn għax il-bozza skolla jkunu xejn. Ikunu ntfew, sorry. Ikunu nqata. Taħsbu li din is-circuit tiegħi tajba għaddar. Iva jew le, immaġinaw tinqata na bozza ġordan li tinqata d-dar kollha. Ma tagħmilx sens. Mela dik mhix is-sistema li nużaw id-dar araw xi ħaġa żgħira issa. Jiena sa naqla bozza minnhom u sa nqabbadha bit-tlieta s-serkiet issa u waraw se jiġri. Mela jien neħħej bozza minnhom u waraw żgħira. Tinnutaw xi ħaġa? Fil-fatt il-bozza qed ixxellu brighter than before, imma l-istess jekk naqla bozza, il-bozza skolla jerġgħu jintfew. Mela a series circuit innotaw x'inhu jiġri. Naqla bozza oħra jien. Deċidejt naqla din. Mela għandi żewġ bozza issa, se jiġri taħsbu. Id-daw kompla jżid. U l-bozza se tixxellu ndaqs. Ma issa d-daw inqasam fi tnejn. Jekk jien naqla l-bozza nerġa'. U se nerġa' nqabbadha. Il-bozza qed tixxel qawwija. Għax it-twelve volts kollha qed toħodhom il-bozza ta'. Mela hemm differenza fis-series. Meta jiena kelli erba bozzos, it-twelve volts daw jinqasmu f'kemm? Daw jieħdu 12 division by 4. Mela kull bozza dittieħu 3 volts u allura la kienet tieħu 3 volts biss, dak ifisser li l-bozza dittixel veru bil-mod. U dik aħna ma rridux. Għax aħna d-dar m'għandniex bozza ta' 12 volts biss, għandna fridges, PlayStation, Xbox, il-mobile, kollha jieħdu voltaġġi differenti. Allora hemm ma jistax ikolli il-bozza tal-ċina tixhel mod. Tinqatali u jinqata kollox, mhux tajba. Fejn kien jintuża dan qabel? Dak tip ta' circuit in series, ħaġa wara l-oħra. Dan kien jintuża qabel. U kan diset tad-daw tal-miliet ta' żmien meta jien kont għadni tifel għadu għandi sewwa s'intendi llum ma jixxelx għax għandi xi bozzot neqsin. Jekk naqsef il-bozzot s'intendi jkun qed ixel. Mela immaġinaw. Wieħed mid-diżadvantaġġ l-istajl li kelli b'daw it-tip ta' circuits tal-miliet. Ma stajċ nagħmlu twil kemm irrid jien. Għalfejn? Għax jiena nuża 240 volts. Mhux hekk għadna aħna lid-dar aħna il-power station li għandna Malta taħdem 240 volts ġodda mela sewwa. Kemm għandi bozza sew? Waħda, tnejn, tlieta, erba, ħamsa, sitta, seba', tminja, disa, għaxra, dax. Għandi 20. 20 bars. Mela jien, is-setta d-daw tiegħi biex ikun qed jixhel sew li nara sew, so 20 bozza stajt nagħmel 20 bars biss. Mela jekk qed nagħmel Christmas tree u nagħmilha ħafna daw, qed nerġa' nixtrilha ieħor.
U ieħor, u ieħor, u ieħor. Mhux bħal lum, 10 metri, id-dwal, se naraw, apparti li hum LEDs. Illum jaħdmu bis-sistema differenti. Jaħdmu parallel. Tlaqgħet għalhekk bozza. Jibqa' hekk isser jekk ma jinħarraqx. F'dan każ, xi drob hekk kelli. Id-dad niftakar jien meta kien jarma tal-melied u ta' nitifel jagħmel is-set, jiftħu, jaqbdu mal-tlakka u ma jexiex. U kien joqgħod idur bozza bozza biex jara li waħda tkun maħlula. U dak huwa diżadvantaġġ ta' S-series. L-jekk ikollu bozza maħlula, is-set kollu ma jexiex. Jekk għandi bozza nkisret ta' fajtu ħażin tas-set, il-bozza ma setix hemm. Mela dan huwa S-series. U fil-fatt jekk intom, eżempju għall-eżame, jinsaqsuhom, give an example of a use of a series circuit ta' tgħidulna old Christmas lights. Li huwa dan. Okej, issa se ntgħidilu id-dwal madwar xi kemm saru LEDs mela daw letteralment ġew obsoleti daw jaħlu aktar, llum LEDs ma jaħlux. U jaħdmu parallel, jekk tinqata' għalhekk bozza fis-set, jibqa' xejn kollu. Sakemm jinħata xi wajer, biex ikun hemm gap, ma jibqa' jexel. U tista' taqadlu t-tawal it-tawal fejn għax din in parallel. U issa jmiss it-tieni sewwa tip ta' circuit li se nitkellmu fuq li huwa il-parallel circuit. Mela, parallel circuit, x'inhu? Parallel circuit hija letteralment bħal xibqa. L-istess għandna l-bidu, għandna l-bidu li hija il-battery u żewġ wires. U se nqabbad l-ewwel set ta' bozza. Michel, u nara li għandi il-bozza qawwija. Il-volz, xeftemna? U san qabbad it-tieni set ta' bozza tid-darba bil-kontrarju tal-ewwel tas-series flok san qabbada. Waħda wara l-oħra sa nagħmel bridge. Però d-differenza jista' xibqa'? Ma xalix, ġara. Maqtuwa. Ma xorta qed tixel l-oħra. Qabad oħra bil-bozza maqtuwa. Mela se ntendi hemmhekk għandi gap. Nsib il-wajer. U l-bozza xelet. Mela kemm għandi hawnhekk il-bozza maqtuha, il-fatt din maqtuha nqatat. Orret arrimin. U għandi m'għandix dawla għoddej, m'għandix bozza tiegħu, id-daw xorta għoddej għawek. Inqabba l-bozza l-għan qatatli. Dak is-sabiħ tal-life. Mela, issa xejn. Għandi tliet bozza. Orret, tliet bozza. It-tlieta qed jixelu indas. X'differenza hemm bis-series? Mela s-series għandna li d-dawl jinqasmu, veru? Stajjeb. Fil-fatt fil-parallel id-dawl il-voltaġġ ma jinqasamx. U kif tinnutaw il-bozzos jixelu tlieta indas, jekk inaqla bozza. L-oħra tibqa' tixel, jekk naqla din tibqa' tixel din.
jekk naqla di, tixel di, jixelu di, u l-bozza sibqaw jixelu. U fil-fatt din hija s-sistema li nużaw ġoddar. Right? Jien fid-dar, kan dir ċina, kamra tal-banju, u s-salott, jekk int fejt is-salott, il-ċina se tibqa' tixel jekk irrid. Jekk int finqatat li bozza jew inħarqet li l-friġġ, jew xi ħaġa, ma tibqax tixel. Xorta jibqa' nixel naħa l-oħra kamra oħra, u hekk hija s-sistema tagħna ġoddar. Id-dar taħdem bis-sistema ta' parallel circuit. Immaġinaw, qomt fil-għodu, rrat, u xelt id-daw. Fejt, xelt il-lampa, u nsejta tixel. Mort fil-toilet, ħriġt mit-toilet u tfejt. U xelt il-kamra ta' kċina. Tfejt il-kċina, tfejt il-lampa. Alright, mela jiena f'parallel circuit għandi dan il-vantaġġ jekk inqata li bozza. Is-circuit jibqa' jixel u s-circuit jieħu dejjem l-istess voltaġġ. Tibek l-ewwel neġġejna fit-tmiem il-lezzjoni tal-lum kif għandu warajek għal jrid matul il-ġimgħa li ġejja se jkunu qegħdin niċċelebraw l-Għid il-Kbir. Is-soltu fejħu l-iskola dan huwa żmien li jkun verament sabiħ li niċċelebraw flimkien żmien l-Għid. Imma li ħankunu għadin namlu għanna, deċidejna li bħala teachers, li tkun l-aħħar lezzjoni li sejrin namlu sa' qabel l-Easter. Jekk għalla jrid il-lezzjoni t-limis issa, seru komplu mill-20 ta' april, mit-22 ta' april il-qoddim. Għalix, jekk xtaqna li wkoll fil-ġimgħatejn li s-soltu jkollna vaganzi, ikunu ftit żmien iktar għal-kwiet, kemm għalikom, u anke wkoll għall-kumplament tal-ġenituri tagħkom, nuqqas inqas forsi qas ta' xogħol. U għed tajjeb il-fat li ħajkollu ħafna ħin fidejh u għed li jista' jirrevedi anke wkoll dak li għamilna bil-bidu tas-sena sa' issa biex l-affarijiet jibqgħu friski f'moħħu. Imma jekk għalha jrid se nkomplu lezzjonijiet mill-20 ta' April il qoddim. Xi ħaġa malli jkunu qegħdin nitolbu ftit minn għandkom f'daw il-ġimgħatej li ġejjin huwa li bħala inti student tibda ssir mitħla ftit ta' dawk li ngħidulhom Microsoft Teams. Tajjeb tkunu tafu li fil-jiem li għaddew. Ek flimkien aħna deċidejna li l-lezzjonijiet xorta waħda se jkunu qed ikomplu hekk miklubin u allura inti miklub li tkompli ssegwi dawn il-lezzjonijiet permezz ta' dawn it-teams li qegħdin insemmu. Se nkunu qegħdin l-affett nitfa'hom fuq żewġ postijiet fuq MySpot b'mod normali biex wieħed jista' jsegwi minn hemm u anke wkoll fuq it-teams imma qegħdin nitolbu li inti bħala student issir mitħla ftit tagħha dawn il-ġimgħatejn ħalli minn April li ġej il qoddim mill-20 ta' April u għet ikun jista' jsegwu wkoll minn hemm. Din biex anke nirrispondu ftit mistoqsijiet li bdew isaqsu xi wħud minnkom għax kien hemm min qalli imma ser kif ħankun nafin għall-feedback ta' fejn sejjer jekk minn qed titgħallem tajjeb jew le. Microsoft Teams għandu l-faċilità li ngħinuk li anke wkoll nikkomunikaw lura il-mod kif inti wkoll sejjer. Hemm ħafna studenti li ġa saru mitħla tiegħu. Kull student qiegħed f'xi tip ta' channel partikolari, aħna ħluqna kemm channels sa' science form 1 u 2, physics form 3 u 4, biex hemmhekk inqiegħdu l-informazzjoni kollha li se nkunu qegħdin nużaw. Mela jisuq il-homework li għandna għal dawn il-ġimgħatejn li ġejjin huwa li nsiru mitla ftit ta' Teams ħalli mill-20 ta' April kulħadd ikun familjari sew miegħu biex inkunu nistgħu nużaw din il-platform tant interessanti hemmhekk ukoll. L-għaw minn qalbi li xiqni ringrazzja ħafna lilkom ta' dawn iż-żmien li għaddew, nirringrazzjakom anke tal-feedback intom u l-ġenituri tagħkom, napprezzaw ħafna, jiena se nkun qed ngħaddi dan kollu anke l-sħabi. Minn qalbna f'isem sħabi teachers kollha, nawgura lilek l-ewwel net l-Għid it-tajjeb, nawgura wkoll anke lil dawk tad-dar l-Għid it-tajjeb lilkom kollha u jalla li jkollkom għid li minkejja li se jkun differenti ma' xorta waħda jkun għid li jkun viċin l-ewwel net tagħlaq. Għax dik hija xi ħaġa mens kbira u mens importanti ħa niċċelebraw festa ta' bniedem u Alla Ġesu li dan miet ġie maqtul imma fit-tielet jum qam il-mewt. U din hija ħba li żgur tibqa' timlina bil-ferħ u tħalli l-paċi fil-qalb tagħna. Għalhekk l-aħħar kelma li se ngħaddilkom hija l-paċi magħkom lejt it-tajjeb u ħudu ħsieb.